Fil-25 ta' Ottubru, id-deputat Franco De Bono ressaq mistoqsija parlamentari identika lill-Ministru Austin Gatto lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. De Bono talabhom jgħidu kemm kienu l-persuni akkużati quddiem il-qorti b'reati konnessjoni ma' tixħim ta' uffiċjali pubbliċi li għaw taħt id-dekasteru ta' Austin Gatt. Iżda erbagħtien wara fl-istess seduta parlamentari, filwaqt li l-Ministru Austin Gatt qal biss li seta' jagħti risposta f'seduta oħra, il-Prim Ministru għażel li jwieġeb il-mistoqsija. Min tarif moti fil-Parlament irriżulta li b'kollox dawn l-aħħar 5 snin kien hemm 13 persuna li għaw taħt id-dekasteru ta' Austin Gatt li tresqu l-qorti akkużati b'tixħim ta' uffiċjali pubbliċi. Fost dawn it-13 persuna hemm skrivan u anke perit. Id-deputat Franco De Bono rremarka li din ma kienx l-unika okkażjoni fejn Austin Gatt wieġeb b'mod ċott tal-mistoqsijiet imresqa lilu fil-Parlament. Fost oħrajn irrefera l-mistoqsija oħra li ressaq lill-Ministru Austin Gatt li fiha staqsih jekk kienux ħarġu sejħiet tal-offerti għal privatizzazzjoni tal-Marina sfawdex. Bil-Ministru Austin Gatt iwieġeb biss b'sempliċi iva.